L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-qudiesa llum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira tal-Papa San Piju X. San Piju X magħruf għal riformi fil-liturġija, magħruf ukoll anki għal ħsieb Tommista ta' San Tumas Aquino, it-teoloġija tiegħu fir-riflessjonijiet u fil-kitbiet ta' dan il-Papa. Magħruf ukoll anki għal preparamenti biex imbagħad il-Papa ta' wara għamel għall-ewwel darba il-Canon Law, il-liġi kanonika ukoll fis-sena 1917 u anki wkoll kien kellu l-motto illi kien jgħid illi kollox għandu jkun restore all things in Christ, li tiġġedded kollox, jiġġedded kollox fi Kristu. U għallek illum nitolbu anki l-interċessjoni ta' dan il-Papa għall-Knisja Universali, anki għall-Papa preżenti wkoll li sa mill-bidu urina illi il-messaġġ tiegħu se jkun iċċentrat fuq iċ-ċentralità ta' Sidna Ġesu Kristu biex ikun Papa wkoll illi jtina il-kelma u r-riflessjoni illi għandna bżonn fi żminijiet tal-lum. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti mlejt lil Papa San Piju X bil-erf tas-sema u l-qawwa tal-Apostli biex jaħdem għal ħarsien tal-fidi kattolika u għat-tiġdid ta' kollox fi Kristu. Fit-tieba tiegħek għatina li aħna nimxu fuq it-twissijiet u l-eżempji tiegħu ħalli niksbu l-premju ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien l-ispirtu tal-mulej ġie fuq Ġeftaħ li għadda minn Gilat u Manassi għal misfa ta' Gilat u baqa' sejjer lejn ulied Ammon. U Ġeftaħ għamel wegħda lill-mulej u qal: Jekk inti terħi f'idejja lil ulied Ammon min joħroġ jilqani l-ewwel minn bibdari, meta nerġa' lura bis-sliem minn quddiem l-Ammonin, ikun tal-mulej u nofrilu sagrifiċċju tal-ħruq. U Ġeftaħ għadda lejn l-Ammonin biex jaħbat għalihom u l-mulej irħihom f'idejh.
u kissirhom minn Aroer sa tasal sa minn 22 belt kollox. U sabel keramin f'taqtija kbira sewwa. U hekk uliet Iżrael kaxkru lil uliet Ammon minn qudiemhom. U Ġeftaħ mar Misfa lejn daru u hemm jilmaħ lil bintu ħirġa tilqaw bit-tnabar u sfin. Kienet bint waħdanija tiegħu u ma kellux ħliefa, la subien u lanqas bniet. U malli ra ċarra tħwejġu u beda jgħajjat u jgħid: Ja ħasra binti, int ħawwatni sewwa, int l-inkwiet tiegħi. Tajt kelma lil mulej ma nistax nerġa' lura minnha. U hi wiġbitu: Missier, int ftaħt fommok quddiem il-mulej, għamel minni skont ma ħareġ minn fommok. La darba l-mulej tak li titħallas mill-edewwa tiegħek u li Ammon. U s-suktat tgħid lill-missiera: Dan biss nitolbok tagħtini, ħallini mmur niġġerra għal xarejn fuq l-orjiet, nikbix bubiti jiena u sħabi. U għal l-amur, u ħallija tmur għal xarejn, u marret hi u sħaba, u bkietx bubita tiġġerra fuq l-orjiet. U fit-tmiem ix-xarejn reġgħet lura ant missiera, u dan għamel minna li kien wiegħed. Il-kelma tal-mulej: Inroddu ħajl lill-Alla. Assal minn wieġbu hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Flimkien hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu ma jmurx mal-kburin, mogħtija għall-gideb. Flimkien hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, imbagħad jienet hawn jien ġej. Flimkien hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu. Flimkien hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Illum la twebsux qalbkom iżda jisimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' qabad ikellem lill-kbarat tal-qassisin u lill-Farisej bil-parabboli u qalilhom: Is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu u bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa imma dawk ma rridux jiġu. U reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom ejdu lill-mistednin: Ara, il-mejda tiegħi lesta, il-barrin u l-oġiela msemna diġà maqtula u kollox lest. Ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ, min mar l-għalqa, min għan-negozju tiegħu, u l-bqija qabdu l-qaddejja tas-sultan, żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħat is-suldati tiegħu eret il dawk il-qattiela u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu: Il-festa imħejjija imma l dawk li ma kienx ta' min jistedinhom għaliha. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu, ħżiena u tajbin, u s-saltna imtliet bin-nies għall-mejda. Is-sala imtliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda
U hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ u qallu: ħabib, dan kif tħalt hawn m'intix liebes għall-festa? Dak tbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu: orbtulu riġleħ u ideħ u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Għax ħafna huma l-imsejħin imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu illi għadna kemm smajna l-aħħar biċċa qisu tfixkilna forsi xi ftit. Jekk dawn il-qaddejja kellhom jiġbru lil kulħadd ħżiena u tajbin, kif imbagħad is-sultan jidħol u jara dan il-bniedem illi mhuwiex liebes sew għall-festa u jkeċċih il-barra. Imma forsi għal din il-mistoqsija aħna stess kapaċi nwieġbu. Jekk xi ħadd jistiednek anke jekk fl-aħħar mumenti għal tieġ, x'inhuma l-ewwel żewġ affarijiet li jiġuk f'moħħok? Ir-rigal u t-tieni waħda għandix nilbes biex inkun adattat għall-festa tat-tieġ. Ejja nkunu sinċiri, mhux dawn huma l-ewwel żewġ affarijiet illi jiġuna f'rasna. Forsi aħna l-irġiel għandna nqas problema min-nisa fuq dan, imma dawk huma. Mela li inti tilqa' stedina u tidħol għall-festa tat-tieġ, imma ma tmurx bl-ilbies adattat huwa nuqqas ta' rispett. Nasar ngħid li anki jekk l-ilbies ma jkunx xieraq u jkun diżonest, ukoll huwa nuqqas ta' rispett. U allura aħna li meta fil-ħajja ta' kuljum naħsbu fuqha, nirraġunawha dil ħaġa, nifhmuha dil ħaġa. M'għandix għalfejn tfixkilna din il-parabola li qed jgħid Ġesu hawnhekk, illi jekk aħna mistednin ħżiena u tajbin imma qed nilqgħu l-istedina, imbagħad irridu nilbsu adattat għal dik is-sitwazzjoni. Bħal meta llum qegħdin fis-sajf, inti trid tilbes adattat meta tidħol fil-Knisja wkoll. Inti trid tkun adattat kif tilbes għal kull okkażjoni tkun xi tkun. U naħseb illi aħna hekk tajjeb illi nagħmlu din ir-riflessjoni qabel inwieġbu għal żewġ riflessjonijiet l-oħrajn li huma faċli mbagħad. Jekk nilqax l-istedina u mmur jew inkella l-istedina u ma mmurx. Jien qiegħed inkun bl-ilbies onest, bl-ilbies adattat għall-okkażjoni skont fejn inkun qiegħed. Għax jekk ir-risposta hija le, hija nuqqas ta' rispett lejn il-bnedmin ħuti. Hija nuqqas ta' rispett lejn dik l-okkażjoni u min qed jorganizza, hija nuqqas ta' rispett anki lejn min stiednek. Jekk kien hija terġa' okkażjoni speċjali. U allura niġu mbagħad għal ħsieb iktar sempliċi. Il-mulej għamlilna ħafna sejħat u stediniet fil-ħajja tagħna. Nistgħu nilqawhom u nistgħu le. Ħanibdew b'dawk illi ma laqgħux l-istedina. Ejjew nkunu sinċiri ma' nfusna. Kemm hu faċli ġib skuża. Faċli ħafna. Daqqax ix-xogħol, daqqax għandi xi ħaġa rid illestija, daqqax in-negozju kif smajna fil-parabola stess. Kemm trid hemm u xi kultant ikunu skużi validi u xi kultant ikunu skużi anki banali li tinduna li dak li jkun għax ma jrid jiġi. Ħaniġu għas-suġġett tagħna fir-relazzjoni tagħna mal-mulej. Kemm darba jemlilna stedina l-mulej? Għall-qudies, għall-ħin ta' adorazzjoni, għall-mument tat-talb, biex ngħidu kelma ta' ġid, biex inkunu bħal dawn il-qaddejja u nistiednu l-ħadd ieħor jersaq lejn il-mulej. Kemm il-darba jkollna minn dawn l-istediniet? Aħna inwieġbu għalihom jew inġibu skuża faċli. Mbagħad għandek dawk illi iwieġbu għal din is-sejħa b'sorpriża tal-aħħar mument, setgħu kienu anki midinbin ħżiena u tajbin,
Imma kienu kapaċi jerġgħu lura anke mill-ħażen u t-tajbin kienu kapaċi jżommu fit-tajjeb. Laqgħu l-istedina u marru. U anki għal dawk li jmorru l-Knisja allura, anki għal dawk li jilqgħu l-istediniet li l-mulej jagħmlilna, kemm qed nilqa' din l-istedina bil-ferħ. Għaliex jien nistgħu wkoll immur xi festa ta' tgħid imma bil-geddum u bil-fors hekk qisu sfurzat. U xi m'hemmx tagħmel u jkolli mmur, ikolli mmur. Kemm jien nilqa' din l-istedina li l-mulej qed jagħmilli bil-ferħ, li iva tiegħi tkun sħiħa mhux bil-biċċiet. Il-preżenza tiegħi tkun qed tagħti gost, qed twassal il-ferħ. Turi illi inti ħadd gost li ġejt mistieden, turi mhux biss fir-rigal, imma anki fil-preżenza u fl-imġiba tiegħek. Fl-imġiba tiegħek f'dik il-festa, fl-imġiba tiegħek fil-Knisja, fl-imġiba tiegħek waqt adorazzjoni, fl-imġiba tiegħek allura waqt dawn il-mumenti speċjali. Ejjew illum nagħmlu din il-mistoqsija, jekk il-mulej isejjaħ lillum, x'inhi l-okkażjoni? Lest li ngħid iva, jew se nsib l-iskuża faċli. U jekk se mmur, ħammur bil-ferħ u bl-ilbies adattat biex nuri rispett u apprezzament lejn min stedinni, jew inkella nirriskja li anki niġi imkeċċi għax ma nkunx den li nibqa' preżenti għal dik l-okkażjoni. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Nkun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, intrid li l-Papa Piju 10 iħabbrek biex iġeddet kollox fi Kristu. Kun mal-Knisja tiegħek hija u tħabbrek biex isseħħ it-tiġdid mitlub mill-Konċilju Vatikan it-tieni. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Ġesu, int sejjaħt lill-Papa Piju 10 biex jitħabat bisħieħ kontra talim żbaljat ta' żmienu. Biet minn fost il-poplu tiegħek kull talim li jista' jeddet is-sħuħija tal-fidi nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Ġesu, inti rid li San Piju 10 ikun għalina eżempju mill-isbaħ ta' faqar evanġeliku. Ħu ħsieb il-fqar u l-imsejknin ta' żminijietna u provdilhom il-meħtieġ għar-ruħ u għall-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Ġesu Kristu, San Piju 10 xtaq jara l-insara kollha jieħdu sem sħiħ fiċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa billi jersqu ta' spiss jitqarbnu. Dawwalna bl-ispirtu tal-erf tiegħek biex dejjem aktar nifmu kif għandna nieħdu sem sħiħ fil-liturġija. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj il-Papa San Piju 10 ma felaħx jara it-tiġrib li kien ġej fuq id-dinja bil-gwerra kifra li bdiet ftit ġranet qabel ma miet. Biet minn fuq id-dinja kull teddid ta' gwerra oħra aktar kifra biex il-bnedmin kollha jgħixu fis-sliem flimkien. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
fit-tieba tiegħek mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek u għatina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex kif għallimna il-Papa San Piju X niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa bil-qima kollha ta' qalbna u nirċevuhom fidi sħiħa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Piju X, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fl-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Mulej Alla Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Piju X. Nitolbuk mulej Alla tagħna biex bil-qawwa ta' dan l-ikel tas-sema nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi u nkunu qalb waħda bejnietna fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-isfijiet ta' Malta u Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis
li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem da dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma' talb tagħna, Ġesu, li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib isdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib isdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha.
speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Obżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. li żjed safja. Itlob għalina. li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Krist. Nitolbu. Għati li l-naqaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Piju 10. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna, il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.